Rufa tal-Latini bil-wienek kollok ġmil lil-Malta għawdex taqat qalb wahda tnejn flimkien u ġejja u sejra tferraq il-mewġ bajdani u kbir mux darba u tnejn tinqabad f'baħar qawwi u krudin. Mewweġ, mewweġ, dajsa tana fuq baħar kaħlan u nir ta' kuljum nara kien ħirġa minn ta' Malta il-port il-kbir toffroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar għawdex il-port kull filgħodu intaqdi dmirek it-tabija tijek murtħor. Il-gżejjer tana taxxa xintaqsam minn ġol fligu fejn xewqet il-edewa jarqu kull darba ridu. Dan kien fi żmien il-gwerra xin kont wetta il-ħidma kont tiġi bombardjata tal-għadu tkun il-vitma. Mewweġ, mewweġ, dajsa tana fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum nara kien ħirġa minn ta' Malta il-port il-kbir toffroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar għawdex il-port kull filgħodu intaqdi dmirek it-tabija tijek tmur tħor. Id-dajsa tal-Latini. Grazzi, grazzi. Għawnek ġonet il-estina, t-nistenna l-il-sem. Wasal, wasal. Ekku.